Din l-istatwa ta' Santu Rokku fil-Qrendi kif kienet sa ftit ġimgħat ilu fi bżonn ta' manutenzjoni. Fil-fatt, bħalissa l-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni għaddejjin bix-xogħol ta' manutenzjoni fuq din l-istatwa. Matul din is-sena d-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni għamel manutenzjoni fuq iktar minn 10 statwi li jinsabu madwar Malta. Frank Ketkuti, konservatur u restawratur f'dan id-dipartiment, spjega x-xogħol li qed isir. Bħalissa qed nagħmlu xogħol ta' manutenzjoni sewwa xogħol huwa divers. Għanna fej jisir ħasil biss, kellem anka forsi bżonn xinaqa tequila, xinaqa dak li jgħidulu plastic repair, anka forsi wkoll nagħmlu repainting ta' xi pedestal li skont il-bżonn li jkun hemm. U ovvjament skont fuq l-evidenza li nsibu għax ovvjament qabel ma nisbaw jew nagħmlu dejjem nagħmlu testijiet biex inkunu nafu x'kien hemm beneath, ħanajtek underneath, u mbagħad naħdmu fuq hemmhekk. Is-Sur Ketkuti spjega li qabel ma jibda x-xogħol ta' restawru manutenzjoni fuq l-istatwi, id-Dipartiment jibgħat id-dettalji tal-proċess li jkun se jintuża lis-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali u meta dawn jiġu approvati, iż-żewġ entitajiet jiddeċidu flimkien u jmexxu fuq kif għandu jsir ix-xogħol. Fost affarijiet oħra jiġu deċiżi l-kuluri adattati. Frank Ketkuti spjega li l-elementi u koll id-direzzjoni lejn fejn tkun tħares l-istatwa jagħmlu differenza. Ir-ras tal-baħar ovvjament l-imnuħa jagħmlu ħafna ħsara fuq il-ġebla. Però l-aktar ħsar li jsiru huwa meta jkun dak ngħidulhom wet and dry conditions. Mela dal-faċċati li tjaħarsu lejn is-sawt, speċjalment dejjem jaraw il-sħana tax-xemx allura hemm drying effect fejn jkun hemm anke l-umdità ikun hemm il-wet effect. Allura dak il-tibdil jiġa l-imluħa jikbru jispandu allura jikkawża ħafna ħsara. Imma dak li jkunu taħarsu lejn in-nord normalment ikunu iktar in solution ngħidu aħna, allura ma tantx jagħmlu daqshekk ħsara. Preżentement id-Dipartiment tar-Restawru u l-Preservazzjoni għaddej bix-xogħol ta' manutenzjoni fuq 3 statwi u fi żmien li ġej se jibda x-xogħol fuq 5 oħra.